jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-kunsilli lokali se jibdew igawdu minn finanzjament għax-xiri ta' siġar ta' żebbuġ u l-larinġ ħalli jitħawlu f'żoni pubbliċi fil-lokalitajiet tagħhom. L-iskema imsejħa Ġonna fl-Urban tħabbret mill-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo flimkien mas segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafaċivelli. Il-kunsilli huma mħeġġa japplikaw l-iskema billi jidentifikaw żoni speċifiċi fejn jista' jsir it-tħawil tas-siġar waqt li se jkunu eliġibbli għal finanzjament biex jinxtraw mill-inqas 50 siġra. L-inizjattiva timxi jitfit mal-ħidma tal-Gvern biex pajjiżna jkollu aktar żoni ħodur fl-abitat li jkunu jistgħu jitgawdew mill-pubbliku. Il-kunsilli lokali jistgħu japplikaw l-iskema sal-31 ta' Mejju li ġej. Il-Ministru Anton Refalo tenna li qed iniedu din l-iskema biex il-lokalitajiet ikomplu jissebħu permezz ta' aktar tawwil ta' siġar. Il-kunsilli lokali huma l-gwardjani tal-ambjent. Inforza ta' dina l-iskema aħna qegħdin nagħtu l-fakultà lill-kunsilli lokali sabiex jħawlu siġar ta' żebbuġ kif ukoll siġar ta' ċitru f'postijiet pubbliċi u aħna mbagħad bħala Ministeru nikkompensawhom. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Zerafaċivelli laqgħet b'sodisfazzjon din l-iskema li għandha lan li tħaddar il-lokalitajiet u twassal għal aktar dekarbonizzazzjoni u spazji fejn il-pubbliku jista' jirrikrea ruħu. Permezz tal-iskema Ġonna fl-Urban qegħdin inħeġġu l-Kunsilli Lokali f'Malta u Għawdex sabiex jagħmlu użu minn din l-inizjattiva u jixtru aktar siġar ta' żebbuġ u siġar ta' ċitru sabiex joħolqu aktar spazji miftuħa fil-lokalità tagħhom imma wkoll biex ir-residenti tagħhom igawdu minn ambjent sabiħ, ambjent aktar aħdar. Innotat ukoll kif iċ-ċitru u s-siġar ta' żebbuġ huma siġar li jservu snin twal u għalhekk dak li jsir b'din l-iskema se jgawduh il-ġenerazzjonijiet futuri.